Mhix jiġmielu x-xogħol fuq iċ-ċentru għall-kura tad-dimensja fl-Imtarfa li mistenni jilqa' l-ewwel anzjani f'Settembru li ġej fix-xahar iddedikat għall-kundizzjoni tal-Alzheimer's. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol kien spjegat lill-Ministru għall-Anzjani Michael Farrugia li ż-żona prinċipali taċ-ċentru se tkun dik li tilqa' l-kċina, is-salott u attivitajiet li jżommu lill-anzjani attivi. Dan bil-għan li l-atmosfera tkun għal kollox differenti minn dik ta' swali u sptar u minflok titħaddan aktar l-idea ta' dar biex l-anzjani li jkunu xi ftit diżorjentati minħabba l-kundizzjoni iħossuhom siguri. Daħan għamluh permezz ta' faċilitajiet differenti li jixbu d-dar, pereżempju kċina li jkunu jistgħu jagħmlu attivitajiet fiha u jagħmlu dik naqra te, naqra sandwich, living area u television. Jiġifieri iktar ma jkun hemm affarijiet li jixbħu darhom dak il-persuna aktar ħejħu gost jattendi hawnhekk u jħossu komdu f'dan l-ambjent. Ħafna mix-xogħol f'dan iċ-ċentru li ġala darba jkun lest mistennijajn lil xejn inqas minn 50 familja u jilqas sa massimu ta' 12 persuna kuljum qed isir mill-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità. Fil-qofol ta' servizzi offruti hemm l-anzjani li jbatu minn diżorjentazzjoni tal-ħin tal-irqat li jfisser li jorqdu mal-ġurnata u jqumu matul il-lejl. Bil-lejl konna dawn il-każijiet fejn pereżempju mhux qegħdin jorqdu fejn aħna allura nżommuhom attivi billi aħna ningaġġawhom f'attivitajiet, ikonna crafts, ikonna sessjonijiet ta' jigsaw puzzles, sessjonijiet biex aħna nżommuhom attivi, il-menti tagħhom attivi fl-istess ħin il-qraba tagħhom ikunu jistgħu jorqdu u jieħdu lejla ta' mistrieħ ħalli jkunu jistgħu l-għada filgħodu jkomplu x-xogħlijiet tagħhom. F'pajjiżna hawn madwar 7,000 persuna li jbatu bid-dimensja u astmat li ma' kull wieħed u waħda b'din il-kondizzjoni ibatu bejn 3 u 4 tiqraba. Il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia spjega li dan iċ-ċentru fl-Imtarfa se jkun l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu flimkien mal-proġett ta' Villaġġ Sieħ f'Alsafi li se joffri servizzi matul il-lejl ukoll. Dan iċ-ċentru ġewwa l-Imtarfa u li ieħor ġewwa Alsafi se jkunu l-ewwel day night care centers għal persuni bid-dimensja biex kun jistgħu jiġu hawnhekk u jqattaw numru ta' sigħat. Ħajkollhom opportunità ta' numru ta' attivitajiet illi jistgħu jsiru hawnhekk u anke il-possibilità li jistgħu joħorġuhom barra u jingħataw anke taħriġ biex jgħinhom għal kundizzjoni tad-dimensja illi huma jkollhom. Ix-xogħol fuq dan iċ-ċentru li huwa mifrux fuq medda ta' 500 metru kwadru ta' art beda fi frar li għadda u mistenni jkun lest lejn l-aħħar ta' wissu.